Daqs kem jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midne jilħamarriġ jizda joġobni li ħerġaluna mitri ħazina u jibda jiex Atuni widen u ersu leha jisimu leħni u tidurru Atnamel makum li jibqal dejjem dini meħabti skont il-wedit x'tiswa il-firi mingħajr lemin ifidi metħa bla frott fi snin nejxu il-kelma għax f'gidba sarraf jekk ninqdew miha mingħajr twemmin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. U tijeżiż b'din iċ-ċelebrazzjoni nidħlu fil-ġimgħa imqazza, l-ikbar ġimgħa fil-ħajja tan-Nisrani, fejn aħna l-koll mistiedna biex nitfgħu ħarsitna fuq il-mulej Ġesu u naraw fejn twassal l-imħabba tiegħu għalina. U għalhekk biex narfu n-nuqqasijiet tagħna quddiem l-imħabba infinita hija wħuti nitolbu maħfra għal ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni. U lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti lilna bnedmin tajtna eżempju ta' umiltà meta riett li s-Salvatur tagħna jsir bniedem bħalna u jieħu il-mewt tas-salib. Fil-ħniena tiegħek għatina li s-sabar tiegħu ikun ta' tagħlima għalina u jistħoqilna nissieħbu miegħu fil-qawmien għal ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajija. Sidi l-mulej tan il-sin ta' wieħed jitgħallem biex nara f'nejn lil-lajjien f'xi kelma. Ta' kull filgħodu iqajjim lil-widinti biex nisma' bħal wieħed jitgħallem. Sidi l-mulej fetaħ li widinti u jien ma webbiex rasi, ma rġajtx lura. Taj dari lil dawk li kienu jsawtuni, ħaddejja lil dawk li kienu jinnitfu lil-ħiti. Ma ħbejtx wiċċi mit-tajjir u l-bżieq, sidi l-mulej jenni. Għalhekk ma nitħawwatx, għalhekk għamilt wiċċi b'ħażniet, jien naf li ma jkollix mniex nistħi. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali ngħidu flimkien.
Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. Dawk kollha li jarawni jitku bija, jgħajbuni, jaħarku rashom u jgħidu. Fidejn il-mulej intelaq, ħajjeħilsuhu, ħajsalvaħu, għax bih jitaxxaq, ngħidu flimkien. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. Abda klieb daru għalija, ġema nies ħżiena rassewni, saqbu li jdejja u riġlejja, nista' noqgħod għadmi kollu, flimkien. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. Ħwejġi qasmu bejniethom, jaqtaw ix-xorti għall-libsa tiegħi. U lej, la titbejjitx minni, qawwa tiegħi, fittex jenni, ngħidu flimkien. Alla tiegħi, għaliex tlaqtni. Inxandar ismek lil-ħuti, infaħrek f'nofs il-ġemgħa. Faħru l-mulej intom li tibżgħu minnu, sebħuh il-koll nisel Ġakob. Ibżgħu minnu l-koll u li Iżrael, ngħidu flimkien. Tieni qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostolu lill-Filippin. Ġesu Kristu li għad li kellu n-natura ta' Alla ma għadx ifittex tiegħu li hu daqs Alla, iżda xejjen lilu nnifsu billi ħan natura tal-sir. Sar jixbaħ lill-bnedmin u der minn barra bħala bniedem. ċekken lilu nnifsu billi obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla olleħ sa smewiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem, biex fl-isem ta' Ġesu fis-sema, fl-art u f'eħl-art, il-ħlejjaq kollha jinżlu għarku btejjum u kull il-sen jistqar Ġesu Kristu u l-mulej għal glorja ta' Alla l-Missier. Il-kelma tal-mulej. Jekk joġobkom inqumu bil-wifqa. Gloria u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Minħabba fina Kristu obda sal-mewt, anzi sal-mewt tas-salib. Għalhekk Alla olleħ sa smewiet u żejnu bl-isem li hu fuq kull isem. Gloria u tifħir lilek Kristu. Ħuti issa sejrin naqraw il-rakkont tal-passjoni, jew aħjar il-rakkont tas-salvazzjoni tagħna. U dan nagħmluh billi ikun interkalat ma' xulxin. Is-saċerdot jagħmel il-parti ta' Ġesu, imbagħad ikun hemm il-kommentatur u intom ħudu l-karti f'idejkom u nistedinkom biex tagħmlu timxu flimkien kull meta taqra Antoinette. Għaliex Antoinette se taqra il-parti ta' Pietru, ta' dixxiepli, ta' Pilatu, tal-Farizej. Għaliex? Għaliex din hija l-istorja tagħna. Aħna ħafna drabi ukoll niftaħru li aħna d-dixxiepli. Bħal Pietru, jien lest li nagħti ħajtek. Imma mbagħad xi tiġi l-prova jew quddiem in-nies nistħi u bħal Pietru ngħid ukoll imma jien il dak ma nafux. Xi drabi wkoll quddiem is-salib naqta' qalbi. Quddiem li nimxu wara Ġesu insiba jibsa u allura jiġi mumenti fejn ngħajjat ukoll salbu, irrid neħles minnu. Xi drabi wkoll fil-ħajja tagħna aħna nagħmlu l-parti ta' Ġuda. Ninqdew forsi b'bewsa biex nittradixxu lil xulxin. Dan ir-rakkont eżies f'kelma waħda huwa l-istorja ta' ħajjitna. Imma din l-istorja ta' ħajjitna hija maħsula bid-dem ta' Kristu. Biex aħna wkoll naslu
u nġeddu il-fidi tagħna f'imħabtu. Tantu hekk l-aħħar kelma, l-aħħar frażi li jintom sejrin tgħidu bħala poplu se tkun l-istqarrija tal-fidi taċ-ċenturjun. Dan kien tassew bin Alla. Iveżjes. Għamilna x'għamilna. Mobbija kemm aħna mobbija bid-dnubiet. Imma jekk aħna nitfgħu ħarsitna fuq Kristu li tela fuq is-salib biex jisalvana, aħna naqilgħu il-maħfra ta' dnubietna. U niġġeddu nitqawwew fil-fidi tagħna bħal dan il-bniedem pagan, iċ-ċenturjun, li jistqar l-ikbar verità dwar Alla. Walakin ħeġġitkom biex nipparteċipaw, nimxu fl-imkien u nagħmluh bi spirtu hekk ta' rikonoxxenza għal dak kollu li l-mulej għamel għalina. F'dak iż-żmien, wieħed mit-12 jismu Ġuda l-Iskarjota mar għand il-qassisin il-kbar u qalilhom. Sorry. Gianni jaqra l-kummentatur. John, aqra int il-kummentatur. Antoinette tagħmel il-parti tan-nies fejn hemm immarkat blesse. F'dak iż-żmien, wieħed Sten. F'dak iż-żmien wieħed mit-12 jismu Ġuda l-Iskarjota mar għand il-qassisin il-kbar u qalilhom. Xi tridu tatuni u jien nagħtikom lil Ġesu f'idejkom. Huma taw 30 biċċa tal-fidda bħala ħlas. Minn dak il-ħin beda jfittex okkażjoni tajba biex jagħtihom lil Ġesu f'idejhom. Fl-ewwel jum tal-għażmi id-dixxipli resqu lejn Ġesu u qalulu. Fejn tridna nħejjulek l-ikla tal-għid? U qalilhom. Morru il-belt ant it-tali u wejdulu, għallek li mallem, is-sija tiegħi waslet. Jien se nagħmel l-ikla tal-għid għandek mad-dixxipli tiegħi. Id-dixxipli jagħmlu kif ordnalhom Ġesu u ħejjew l-ikla tal-għid. Għal-ħin ta' filgħaxija qatt fuq il-mejda flimkien ma' 12 u waqt l-ikel qal. Tassew ngħidilkom li wieħed minnkom se jittradini. Huma bdew isewda qalbhom ħafna u kull wieħed minnhom beda jisaqsih. Jaqgħu jien mulej. U Ġesu weġibhom. Dak li jmittidu u jbill il-ħobs fi plat wieħed miegħi, dak li se jittradin. Bin il-bniedem imur kif hemm miktub fuqu. Imma ħażin għalih dak il-bniedem li permezz tiegħu bin il-bniedem ikun mogħti f'idejn l-edewwa. Kien ikun aħjar għalih dak il-bniedem li kieku ma twilet xejn. Qabeż Ġuda dak li tradeħu qallu. Jaqgħu jien Rabbi. Wieġbu Ġesu. Int qiegħed tgħidu. Huma u jieklu Ġesu ħal ħobs f'idejh, qal il-barka qasmu newlu lid-dixxipli u qal. Ħudu u kulu, dan hu ġismi. Imbagħad ħal kalċi f'idejh, ratt il-ħajr, newlilhom il-kalċi u qal. Ixorbu il-koll minnu, għax dan huwa demmi, id-dem tal-patt li jixxerret tal-kotra għal maħfra ta' dnubiet. Ngħidilkom li ma narġax nixrob iżjed minn dan il-frott tad-dilja sa dakinhar li nixrob inbej ġdid magħkom fis-saltna ta' missieri. Kantaw is-salmi u ħarġu l-lorja taż-żebbuġ. Imbagħad Ġesu qalilhom. Il-kol kemm intom se titħawdu minħabba fija f'dan il-lejl, għax hemm miktub nidrob ir-raj u n-naġ tal-merħla jitferxu. Imma wara li nqum mill-imwiet immur il-Galilea qabilkom. Qabeż Pietru qallu. Jekk kulħadd jitħawwat minħabba fik, jien ma nitħawwat qatt. Qallu Ġesu. Tassew ngħidlek li dal-lejl
qabel ma jidden is-serduq int tkun ġaġġ ħatni 3 darbiet. Qallu Pietru, Le, ma niċħdekx, anqas jekk ikolli mmut miegħek. u d-dixxipli l-oħra wkoll, kulħadd qal l-istess. Imbagħad Ġesu flimkien mad-dixxipli tiegħu wasal f'qasam jgħidulu l-Ġetsemani u qal lid-dixxipli: Oqogħdu bil-qiegħda hawn sakemm immur hemmhekk nitlob. U ħa miegħu lil Pietru u ż-żewġ ulied ta' Żebedew u beda jsewwed qalbu jiddejjaq, imbagħad qalilhom: Għandi ruħi jimnikta għal-mewt, ibqgħu hawn u issru miegħi. Mexa kemm xejn il-qudiem, inxteħed wiċċu fl-art jitlob u jgħid: Missier, jekk jista' jkun biet minni dan il-kalċi, imma mhux kif irrid jien iżda kif trid int. Ġeħden it-tixxipli u sabhom reqdin u qal lil Pietru: Mela ma flaħtux tisru sija waħda miegħi. Issru jitolbu biex ma tidħlux fit-tiġrib. L-ispirtu iva jrid, imma l-ġisem dajjef. Għat-tieni darba reġa' mar jitlob u qal: Missier, jekk dan il-kalċu ma jistax jgħaddi mingħajr ma nixorbu, tkunu magħmula ir-rieda tiegħek. Mill-ġdid ġew u sabhom reqdin għax għajnejhom kienu tqal binas. Ħallihom u reġa' mar jitlob għat-tielet darba u qal l-istess kliem. Imbagħad ġeħdejn id-dixxipli u qalilhom: Issa se torqdu u tistrieħu. Ara, is-sija waslet u bin il-bniedem se jkun moti f'idejn il-midinbin. Qumu, ejjew immorru, araw dak li se jattradini huwa fil-qrejb. Kif kien għadu jitkellem, ġie Ġuda wieħed mit-tnax b'ġema kbira ta' nies miegħu, armati bis-sjub u l-bsatem mibgħuta mill-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-poplu. Issa dak li kien se jittradih kien tawhom sinjalu qalilhom: Lil dak li mbuż daku aqbduh. U minnu fih resaq fuq Ġesu u qallu: Islima għalik, Rabbi. U bisu, u Ġesu qallu: Ħabib, għalhekk ġejt int. Huma resqu lejh, meddew idejhom fuq Ġesu u qabduh. Wieħed minn dawk li kienu ma' Ġesu ħareġ idu u sillet is-sejf, darab lil qaddej tal-qassis il-kbir u qatalu widintu. Imbagħad Ġesu qallu: Irġa' daħħal sejfek f'postu, għax kull min jaqbad is-sejf bis-sejf jinqered. Taħseb jent li ma nistax nitlob lil missieri u jibgħat li issa stess aktar minn 12 leġġun ta' anġli? Iżda mbagħad kif isseħħ l-Iskrittura li tgħid li jekk għandu jsir? Fl-istess waqt Ġesu qal: Iskom ħriġtu għal xi ħalliel armati bis-sjuf bil-bsaten biex taqbdu lili. Jien kuljum kont inkun bil-qiegħda fit-tempju nagħllem u ma żammejtunix. Iżda dan kollu ġara biex iseħħ il-kidba tal-profeti. Imbagħad id-dixxipli kollha telquh u ħarbu. Dawk li qabdu lil Ġesu ħaduh quddiem Kajfa, il-qassis il-kbir, fejn ġa kienu nġabru l-kittieba u x-xjuħ. Pietru kien baqa' miexi warajh mill-bogħod sal-palazz tal-qassis il-kbir. Daħal ġewwa u qgħad bil-qiegħda mal-qaddejja biex jara kif kienet se tintemm il-biċċa. Il-qassisin il-kbar u s-Sinedriju kollu bdew ifittxu xhieda folozz kontra Ġesu bil-ħsieb li jagħtuh il-mewt. Iżda għalkemm resqu bosta xhieda folozz ma sabux fuq għex jixluh. Fl-aħħar resqu 2 u qalu: Dan qal, nista' nħodd it-tempju ta' Alla u nerġa' nibnieh fi 3 ijiem. Il-qassis il-kbir qam u qallu: Xejn ma twieġeb, x'inhu ma jiġdu dawn kontra tiegħek? Imma Ġesu baqa' sieket. Imbagħad il-qassis il-kbir qabad u qallu: Aħlif li fuq Alla l-ħaj u għejdilna jekk intix il-Messija bin Alla. Qallu Ġesu: Int qiegħed tgħidu u ngħidilkom ukoll
Min issa il-qoddim għattaraw il-bniedem bil-qeda n-naħħa tal-lemin ta' dak li jista' kollox u ġej fuq isħab tas-sema. Imbagħad il-qassis il-kbir ċarrat il-bisu u qal: Din dawa, xi ħtieġ għandna iżjed ta' xieda. Ara, smajtuha issa d-dawa, x'jiġrilkom? Huma weġbuh u qalu: Ħaqqu l-mewt. Imbagħad besqulu f'wiċċu u taħu bil-pon u xi wħud taħu bil-ħarta u qalulu: Aqta minn tielek, Messija dik id-daqqa. Intant Pietru hemm barra bil-qiegħda fil-bitħa tal-palazz u resqet fuq waħda għaddejja u qaltlu: Intu kol kont ma' Ġesu tal-Galilija? Imma hu ċaħad quddiem kulħadd u qal. Anqas naf xi trid tgħid? Imbagħad warrab lejn il-bieb, lemħitu għaddejja oħra u qalet lil dawk kollha li kienu hemm. Dan kien ma' Ġesu ta' Nażaret. U reġa' ċaħad u ħalef. Jien ma nafux lil dan il-bniedem. Wara ftit dawk l-istess nies resqu lejn Pietru qalulu: Tassew, inti wkoll wieħed minnhom għax għandek il-kisra ta' kliemek tikxfek. Imbagħad qabad jisħet lilu nnifsu u jaħlef. Le, ma nafux lil dan il-bniedem. U minnu fih is-serduk idden. U Pietru ftakar fil-klem ta' Ġesu meta qallu: Qabel ma s-serduk jidden, inti tkun ġat ċħatni 3 darbiet. U ħareġ il-barra jibki biki taqsim il-qalb. L-għada fil-ħodu, il-qassisin il-kbar u x-xjuħ tal-poplu ftemu l-kol bejnietom biex lil Ġesu jaqtawilu għal-mewt. Rabtuħ u ħadu magħhom biex jagħtuh fidejn Pilatu, il-gvernatur. Imbagħad Ġuda traditur meta ra li Ġesu kien ikkundannat, nidem u mar bi-30 biċċa tal-fiddant il-qassisin il-kbar u x-xjuħ biex jerġa' jagħtihomlhom lura u qalilhom: Dnibt għax ittradej dem blaħtija. Iżda huma qalulu: Aħna din x'inhi affari tagħna, dak araħint. U għaddab il-flus fis-santwarju, telaq u mar tgħallaq. Imbagħad il-qassisin il-kbar ġablu l-flus minn hemm u qalu: Dawn ma nistgħux inqegħduhom mal-offerti għax huma prezz tad-dem. Ftehmu bejniethom u b'dawk il-flus xtraw l-għalqa ta' ħaddiem il-fuħħar biex fija jidfnu l-barranin. Kien għalhekk li dik l-għalqa semmiet l-għalqa tad-dem u hekk għadha magħrufa sal-lum. Imbagħad seħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Ġeremija meta qal: U ħadu 30 biċċa tal-fidda, il-prezz ta' dak li kien stmat bil-prezz moti minn ulet Iżrael, u tawhom għall-għalqa ta' ħaddiem il-fuħħar kif ikkmandani il-mulej. Ġesu waqaf quddiem il-gvernatur u dan staqsih: Inti s-sultan tal-Lut? U Ġesu wieġbu: Int qiegħed tgħidu. Iżda meta l-qassisin il-kbar u x-xjuħ dew jakkużawh, huma wieġeb xejn. Għalhekk Pilatu qallu: M'intix tisma' kemm ħwejjeġ qegħdin jiġdu kontra tiegħek. Iżda huwa anqas għall-akkuża waħda ma wieġeb, hekk li l-gvernatur baqa' mistaġeb ħafna. Nar ta' festa il-gvernatur kien soltu jitlaq wieħed ħabsi lil min iridu huma. Dik il-ħabta kellhom wieħed ħabsi magħruf jismu Barabba. Mela kif kienu miġbura, Pilatu qalilhom: Lil min triduni nitilqilkom, lil Barabba jew lil Ġesu li jgħidulu l-Messija? Għax hu kien jaf li kienet lejra li ġalithom jagħtuh lil Ġesu f'idejh. Issa waqt li kien bil-qiegħda fuq is-siġġu tat-tribunal, martu bagħtet tgħidlu: Qis li ma jkollokx taqsam ma' dan ir-raġel ġust, għax illum minħabba fih batejt ħafna fil-ħolm. Iżda l-qassisin il-kbar u x-xjuħ ġelu lill-poplu jitolbuh lil Barabba u jeqirdu lil Ġesu. Il-gvernatur mera reġa' staqsihom:
للمين تريدون نترقلكم منهم التنين؟ وجبوه الكل. للبربة. قال لهم بيلاطو وش نعمل جسو اللي يدولوا المسيح؟ وجبوه الكل. صلبوا. واستقسيهم إما شامل هزين. وما أكتر بدوا يايتوا وييدوا. صلبوا. متى mbagħad Pilatu ra li kollox kien għal xejn, anzi li aktarx kienet se tinqala xi rewwixta, qabad ħasal idejh fl-ilma quddiem il-poplu qal: Jien minix ħati ta' dan id-dem, dan araw ħintom. U l-poplu kollu qabes u qal: Demmu fuqna u fuq uliedna. Mbagħad telqilhom lil Barabba u lil Ġesu wara li taw is-swat tawlhom biex isalbuh. Imbagħad is-soldati tal-gvernatur ħadu lil Ġesu fil-pretorju u ġabru qudiemu lil sħabhom kollha. Neżżawh u xeħtulu fuqu mantar aħmar u skur. Qegħdulu fuq rasu kuruna minsuġa mix-xewk u qasba f'idu l-leminija. Inxteħtu arku btejhom qudiemu u qagħdu jiddieħku bih u jgħidulu: Islim għalik, sultan tal-Lut. Bes u fuqu u ħadulu l-qasba minn idu u bdew jagħtuh bija fuq rasu. Imbagħad wara li għaddew bis-sufjett neżżawlu l-mantar u xeddewlu ħwejġu. U ħaduh magħhom biex isalbuh. Huma u sejrin sabu raġel minn Ċireni jismu Xmun u ġaluh jerfalu s-salib. Meta waslu f'post jgħidulu l-Golgota, jiġifieri post il-qorrija, tawh jixrob imbit b'taħlita morra. U daqu, imma ma rridx jixorbu. Imbagħad salbuh u qasmu ħwejġu bejniethom billi tellawhom bix-xorti u nxteħtu bil-qiegħda u għadu hemm għassa tiegħu. U qegħdulu fuq rasu il-kawża tal-kundanna li kienet tgħidlek: Dan hu Ġesu, is-Sultan tal-Lut. Imbagħad miegħu salbu żewġ ħallelin, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xelluk. Dawk li kienu għaddejjin bdew jgħajruh, iċaqilqu rashom u jgħidulu: Int li tħodd it-tempju fi 3 ijiem terġa' tibni, salva lilek innifsek jekk int liben Alla u inżel minn fuq is-salib. Hekk ukoll il-qassisin il-kbar bdew jiddieħku bih mal-kittieba u x-xjuħ u jgħidulu: Salva oħrajn lilu nnifsu ma jistax isalva. U s-Sultan ta' Iżrael ħajjinżel issa minn fuq is-salib u nemmnu fih. U jafda falla ħajjeħelsu issa jekk iħobbu għax hu qal jien bin Alla. U bl-istess mod bdew maqdruh ukoll il-ħallelin li kienu msalbin miegħu. Mis-6 l-qudiem waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sad-9 sija. U madwar id-9 sija Ġesu għajat bleħen qawwi u qal: Eli, Eli, lema sabaktani. Jiġifieri Alla tiegħi, għalex tlaqtni. Xi wħud minn dawk li kienu hemm kif semgħuh qalu: Lil-Elija qiegħed isejjaħ dan. U minnu fih wieħed minnhom mar jiġri, qabad sponża mimlija bil-ħal, waħħala ftar ta' qasba u taħ jixrob. Waqt li l-oħrajn qalu: Stenna, ħanaraw li ġiex Elija isalvah. Imma Ġesu reġa' għajat għajta kbira u rat ruħu. Inżlu għarkubtejna u nitfgħu ħarsitna b'sens ta' adorazzjoni fuq Kristu msallab.
U wara, il-purtira tas-santwarju ċċartet fit-tnejn minn fuq s'isfel. L-art teżżet, il-blat inqasam u l-oqbra nfetħu. U qamu ħafna isma ta' qaddisin li kienu mietu li ħarġu mill-oqbra ta' wara il-qawmen tiegħu u daħlu fil-belt mqazza u deru lil bosta nies. Iċ-ċenturjunu dawk li kienu miegħu għassa ta' Ġesu kif raw l-art titeżżes u jiġri dak kollu intlew biża' li ma bħalu u qalu. Dan kien tassew bin Alla. Hemmhekk kien hemm ħafna nisa jħarsu mill-bot. Dawk stess li kienu mxew wara Ġesu biex jaqduh sa minn meta kien għadu fil-Galilea. Fosthom kien hemm Marija ta' Magdala, Marija Ġagbu Ġuzeppi u ulied Zebedew. X'ħin sar fil-għaxija ġera ġelani minn Arimatea jismu Ġuzeppi li hu wkoll kien sar dixxiplu ta' Ġesu. Marant Pilatu u talbu l-ġisem ta' Ġesu. Imbagħad Pilatu ordna li jingħatalu. Ġuseppe ħal ġisem u kefnu fl-iżgħar nadif. Għedu fil-qabar ġdid tiegħu li kien ħaffer fil-blat. Gerbeb ġebla kbira fid-daħla tal-qabar u telaq. Iżda Marija ta' Magdala u Marija l-oħra baqgħu hemm bil-qiegħda biswit il-qabar. L-għada, jiġifieri meta għadda jum it-tħejjija, il-qassisin il-kbar u il-Fariżej inġabru għand Pilatu u qalulu. Sinju, aħna ftakarna li dan il-bniedem qarriq meta kien għadu ħaj. Qal wara 3 ijiem inqum. Mela ordna li l-qabar ikun imħares tajjeb sat-tielet jum li ma jmorrux jiġu d-disċipli tiegħu u jisilquh u jgħidu lill-poplu qam mill-imwiet u hekk il-qerq tal-aħħar ikun agħar minn tal-ewwel. Għallilhom Pilatu. Għandkom l-assa, morru ħarsuh tajjeb kif tafu. U huma marru jissiġillaw il-ġebla biex il-qabar jibqa' mħares sewwa u ħallew ukoll l-assa miegħu. Il-kelma tal-mulej. Qudiem dan ir-rakkont eżies tal-fidi tagħna, ir-rakkont tas-salvazzjoni tagħna, ir-rakkont ta' kif l-imħabba terbaħ il-mibeda, l-imħabba terbaħ fuq il-mewt. Ejjew aħna l-koll inġeddu il-fidi tagħna u ngħidu jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn imwiet skont il-kotba mqazza. U tela is-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġi' jġib il-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U tiegħek jew nresqu it-talbiet tagħna lejn il-mulej Ġesu li għalina sofra il-passjoni u l-mewt biex aħna ikollna il-ħelsien ta' uljiet. Nitolbu għal-Papa, għal-Knisja biex tkompli taqdi il-missjoni tagħha dik li twassal il-kelma ta' Kristu
lil kull bniedem nitolbu. Nitolbu għal politiċi biex jarfu jaħdmu għal ħelsien minn kull gwerra, minn kull dbatija ta' kull bniedem, għax il-poter li huma rċivew mhux qiegħed hemm biex jaħkmu, imma biex ikunu għaddejja tal-umanità. Nitolbu. Nitolbu għal dawk ħutna li għaddejjin minn momenti jibes, li huma bħkoll jinsabu mobbija bis-salib tad-dubji, tal-biża, tal-mart. Biex kif Ġesu sab iċ-Ċirinew jgħinu, hekk ukoll huma jsibu min jgħinhom u jfarraġhom. Nitolbu. Minn fuq is-salib il-mulej Ġesu tagħna lill-ommu biex tkun omna. Ħatkun din l-om tagħna l-għalliema tal-ħajja spiritwali biex waqt li aħna bħala inżommu ħarsitna fuq Kristu narfu nagħmlu r-rieda tiegħu. Nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. Jitolbuk Missier Qaddis biex tilqa' dawn it-talbiet. Int li tajtna l-libnek biex imut u jagħtina s-salvazzjoni. Fih aħna wliedek, żomm ħarstek fuqna, għatina il-maħfra ta' dnubietna biex aħna nkunu ulied ħielsa u nikbru dejjem f'imħabtek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Hennalina mulej, hennalina, hennalina mulej, hennalina. Lek mulej nollu lub na jismana, għalix fiki tamajna finike. Hennalina mulej, hennalina. So benin midnubiet tal-imoti, nitolbuk trotti l-mafra tal-ħsara. Hennalina mulej, hennalina. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għall-passjoni ta' ibnek il-waħdini taffi issa mulej il-korla tiegħek għalina mhux għax jistħoq ilna minħabba xi għemil tagħna, iżda bil-qawwa tal-ħnina tiegħek u ta' dan is-sagrifiċċju waħdini li sejrin nofrulek bi Kristus Jedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristus Jedna. U li ma kellux ħtija oġbu jbati għal ħatja u għal ħżiena jilqa' l-kundanna li ma kienx ħaqqu. Bil-mewt tiegħu ħassar il-ħtijiet tagħna u bil-qawmin tiegħu għal ħajja kiseb għalina il-ġustifikazzjoni. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha
aħna wkoll nfaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien senata biex mirrajħ bati bħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewt tiegħek mulej. Inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema ekda fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru li minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għalina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. نسناتيكم كمان دامن جديد لتحبوا العالم وللشولشين من دان يعرفوكم للقولين تومتين يكتبوا لهوا فبيتكم وصلت السيا مسير قديس بشنت السبا للي بنتيك عشدين الحياة ليعرفوا الكل لك بيجدعوك لتايتني يشوي الكل بيك يصير قديس حريصهم في اسمك دعوك لتايتني نتلوك عليهم كيف ينتبطلي هكيني بطليلهم عشين حبيتهم كيف حبيتني وعالداو كلها ليهملوا فيها كيف ينتي فيها وينافي ما يكونوا حاجة واحدة فينا بيش الفرح تاعهم ما يسبيتشاق O Gesù tal-akbar ħnina jisma talbi kun ħani soba kbira b'qalbi minikitha għal dnubieti wiskefni henna li ya henna li O Gesù Skur
għad ma nżid iżda nħobbok qalbi kollha ħajti kollha jiena rrid. Twissietek kollha meħabba baħar dija ta' kull ġid taħt riġlejjar fis bħal kieku ma konċ tiegħi inti ssir. Henna liha o Ġesu skur qatt ma nżid iżda nħobbok qalbi kollha ħajti kollha jiena rrid. Nitolbu. Issa li tqarbinna bid-don qaddis tiegħek, fiċ-ċokontana mulej nitolbuk biex bħalma bil-mewt ta' ibnek tajtna t-tama tal-ħwejjeġ li nemnu hekk ukoll bil-qawmin tiegħu għall-ħajja twassalna għal premju li aħna mixja lejh bi Kristus Jedna. Kif għedtilkom fil-bidu b'din iċ-ċelebrazzjoni tħallna fil-ġimgħa imqazza u għalhekk sejjer nagħtikom xi punti importanti biex tassew ngħixu b'mod fidi din il-ġimgħa qaddisa. L-ewwel qabel kollox importanti li nħejju ruħna għaċ-ċelebrazzjonijiet biqrara jew nersqu nirċievu l-ħniena ta' Alla. F'dan is-santwarju kuljum ikun hawn saċerdota għall-qrar imma mbagħad nhar it-tlieta fis-sitta ta' filgħaxija sejrin nagħmlu ċelebrazzjoni għall-qrar, ċelebrazzjoni penitenzjali fis-sitta ta' filgħaxija. U għalhekk inħeġġiġkom biex tiġu u tirċievu s-sagrament tal-qrar nhar it-tlieta. Tħallux il-qrar għall-aħħar minuta jew għal waqt il-funzjonijiet. Is-saċerdoti qegħdin dejjem nonqsu, is-saċerdoti f'dawn iċ-ċelebrazzjonijiet iridu jieħdu sehem fihom. Ma jistgħux joqogħdu jqarru. Għalhekk inħeġġiġkom biex taħsbu kmieni u tiġu għal dan il-penitenzjali biex jippreparana nhar it-tlieta ħalli l-koll nkunu rċivejna l-maħfra imbagħad ngħixu bil-mod din il-ġimgħa imqazza. Mbagħad qed nitolbu wkoll l-għajnuna tal-volontiera għaliex it-tlieta wkoll fis-seba' ta' filgħaxija sejjer isir l-aħħar tindejf u ħasejl tas-santwarju. Nappellaw ukoll il-min għandu id-dar xi boqari jew weraq tal-Pelladonna biex iġibulna sat-tlieta biex dawn jintużaw ukoll għat-tiżjien meħtieġ tal-ġimgħa imqazza. Imbagħad il-funzjonijiet nibdew minn ħamis ix-xirka, it-tifkira tal-ikla tal-mulej, iċ-ċelebrazzjoni tkun
fis-6:30 ta' filgħaxija. Imbagħad ikun hemm l-adorazzjoni fl-artal tal-adorazzjoni u l-Knisja tibqa' miftuħa l-adorazzjoni sa nofs il-lejl. Imbagħad il-ġimgħa filgħodu ma ninsewx li wkoll jum ta' sawm u astinenza u l-ġimgħa filgħodu il-Knisja tiftaħ fis-7 u tibqa' għall-adorazzjoni tal-Ewkaristija u tibqa' miftuħa sa nofsinhar. F'nofsinhar il-Knisja tagħlaq biex nitħejjew imbagħad għall-funzjoni tal-adorazzjoni tas-salib, iċ-ċelebrazzjoni tal-mewt u l-qawmien li din tal-mewt ta' Kristu li din tibda il-ġimgħa fit-tlieta, nhar il-ġimgħa fit-tlieta. Imbagħad is-sibt filgħodu f'dan is-santwarju issir ċelebrazzjoni tas-sew sabiħa. Kien talab li jissir il-Papa Ġwanni Pawlu II. Hija ċelebrazzjoni li tieħu biss sija, infatti jisimha is-sija tal-Omm, għaliex ninaqdu ma' Marija fl-istennija tal-qawmien. Din iċ-ċelebrazzjoni Marjana issir fis-santwarji l-kbar kollha tad-dinja kollha. U għalhekk aħna wkoll ejjew ninaqdu flimkien ma' Marija ħallu t-tindif u t-tisjir ejjew nirringrazzjaw lil Marija ta' kemm grazzi hija xerret fuqna. U niddedikaw din is-sija biex imbagħad fil-għaxija il-velja tal-għid tkun fit-8:30. Il-velja tal-għid tkun fit-8:30. Imbagħad il-ħadd il-għid il-quddies ikun bħal dejjem bħal dak tal-ħadd. Jekk tridu anke fuq il-mejda immisfel għandkom il-programm bid-dettalji kollha tistgħu tieħduh magħkom. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Kienet imbikkiħa l-om ħdejn bina fid-batiħa fuq salibi midden ta' din l-om il-qalb maqsuma f'dak li mrar blu ġieħ mitmuha nifet sejfin kem dbatiħa f'qalb uġuħa li madwejja li jifniħa ħasset l-om